Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn saħaq fuq l-ilbis tal-maskri quddiem żieda fir-rata ta' infezzjonijiet ta' COVID-19. Chris Fearn għal dan f'kollegament telefoniku waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Id-Deputat Prim Ministru għal pajjiżi oħra saħansitra jimponu lockdown u jħassru l-attivitajiet fosthom dawk sportivi. Spjega li apparti Malta hemm 15 il-pajjiż ieħor fl-Ewropa li daħlu l-ilbies obbligatorju tal-maskri fil-pubbliku. Bħalissa fl-Unjoni Ewropea, apparti Malta, hija obbligatorja tilbes il-maskra barra fil-Belġju, fil-Kroazja, Ċipru, ir-Repubblika Ċeka, id-Danimarka, il-Greċja, l-Irlanda, Liechtenstein, il-Lussemburgu, l-Olanda, il-Portugal, Romanija, il-Slovakkja, il-Slovenja u Spanja. ċfir dawra u x'għad jagħmlu Malta u jagħmlu bħalna. Saħaq li l-maskri huma importanti biex jipproteġu lin-nies, speċjalment f'postijiet pubbliċi bħal belt fejn qed jinġabru n-nies anke minħabba x-xiri tal-miliet. Chris Fearn spjega li l-varjant Omicron mhuwiex inqas sever minn varjanti oħra tal-coronavirus u għalli dan il-varjant huwa ma 12 darba iktar infettiv minn varjanti oħra. L-Afrika ta' isfel fejn l-Omicron hija flar, il-pożittività li f'Malta hija 3%, fl-Afrika t'isfel il-pożittività hija ta' 35%. Jiġifieri 10 darbi 12 darba l-Omicron kiet aktar mid-Delta. Fearn qal li arma oħra kontra l-Omicron huwa l-vaċċin, inkluż il-booster. Chris Fearn saħaq li llum hawn 3 persuni fit-taqsima l-kura intensiva, meta bħal żmien sena kien hawn ma 30 ruħ fl-ITU. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li dawk minn 35 sena l fuq jistgħu jirreġistraw għal booster fuq vaccine.gov.mt mingħajr it-tnejn li ġej, għal sa issa 40% tal-popolazzjoni ħadet il-booster.